We lead, they follow. Kien dan il-messaġġ li waslu il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Rebecca Borch u Erol Kutajjar meta kienu qed jindirizzaw konferenza tal-aħbarijiet brabta mal-U-turns u l-proposti tal-Partit Nazzjonalista li l-Labor għamilhom tiegħu f'din il-kampanja elettorali, propju wara li kien ħareġ kontrihom u redikolhom. Rebecca Borch tkellmet dwar il-proposta ta' Child Trust Fund li tfisser li gvern ġdid nazzjonalista jiddeposita 5,000 euro għat-tfal. Hija qalet kif il-gvern kien ħareġ kontrija biex issa qed jitkellem dwar 5,000 euro Bert bonus. Borch tkellmet ukoll dwar il-proposti li kien għamel il-Partit Nazzjonalista fl-2022 għal work-life balance li kienet tfisser estensjoni tal-maternity leave, paternity u parental leave u l-Labor baqa' jkaxkar saqajh fuqhom biex ftit tal-ġranet ilu ippropona żieda fil-leave. Brabta mal-konsultazzjoni dwar il-4-day week, Rebecca Borch qalet li l-Partit Laburista kien kritika lil Alex Borch biex fl-ewwel ta' Mejju Robert Abela anke dwar din għamel U-turn u qal li jrid jagħti lil ħaddiema id-dritt li applikaw għal compressed week. Brabta mal-liġijiet tal-ippjanar, Rebecca Borch sostniet li l-Partit Nazzjonalista ilu s-snin jgħid li l-ippjanar għandu bżonn azzjoni holistika. Xi ħaġa li qalu wkoll l-NGOs. Fawissu li għadda Partit Laburista daħħal inkiss żewġ liġijiet tal-ippjanar li ħadd ma qabel magħhom mingħajr konsultazzjoni. Issa għax ġejja l-elezzjoni, il-Labor irrid riforma holistika fl-ippjanar. Għalkemm l-NGOs qed igidbuh li mhux vera hemm punti ta' konverġenza magħhom fuq il-liġijiet. Rebecca Borch semmit ukoll kif il-Partit Nazzjonalista kien ippropona li l-corporate tax tonqos għal 15% għal negozji Maltin waqt li kumpaniji barranin li operaw f'Malta ma jibqgħux iħallsu 5% imma wkoll jibdew iħallsu 15%. Robert Abela ħabbar din il-proposta wara li għamilha tiegħu ukoll. U ħabbar li kumpaniji binqas minn €1,000,000 f'turnover se jħallsu corporate tax rate imnaqsa għal 25%. Bħala Gvern Nazzjonalista, aħna ħankunu qed naħdmu għalik u għall-pajjiż. Aħna għandna l-kredibilità għax dawn is-snin li għaddew, aħna proponejna anki mill-oppożizzjoni. U issa għax ġejja l-elezzjoni, anki Partit Laburista jaqbel magħna. Intant brabta mal-isptarijiet, Erol Kutajjar irrimarka kif il-poplu Malti Wawċi ħallas 400 miljun euro u ma xejn. Tkellem ukoll dwar il-vapur Nikolaus u l-fatt li Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun qed jagħmel żewġ vapuri ġodda biex ftit tal-jemilu tal-Labor ħarġu jgħidu li se jkunu qed jagħmlu vapuri ġodda. Brabta mas-saħħa mentali, Erol Kutajjar tenna li Gvern Laburista għamel żewġ U-turns propju fl-2023 meta il-Partit Nazzjonalista propona li jsir sptar ġdid tas-saħħa mentali viċin Mater Dei u ftit wara Chris Fern kien għamel press conference u qal li se jagħmlu. Biex imbagħad faqqat l-elezzjoni u Robert Abela ħabbar sptar ġdid tas-saħħa mentali. Erol Kutajjar semma il-proposta li kien ressaq il-Partit Nazzjonalista fl-2021 biex il-mediċini tal-kanċer isiru b'xejn. Fl-2024 ġew Etienne Abela kien qal li l-mediċini tal-kanċer se jittieħdu mir-responsabilità tal-Community Chest Fund u jiġu amministrati mill-Gvern. Iżda ma sar xejn biex issa il-Partit Laburista qed jgħid li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jagħmel il-mediċini kontra l-kanċer b'xejn. Li hu żgur li mhux se jagħmel Partit Nazzjonalista fil-Gvern huwa li mhux se jitfa' lill-pajjiż lura b'miljuni ta' euro kif insterqu minn fuq is-saħħa kif dak iż-żmien kien jgħidilna Chris Fern. This is the real deal. Ftehim milli issarraf biss f'duħħan u li llum stess qed jagħmel minn kollox biex jiddiżassoċja ruħu minnu. Kutajjar semma kif il-Labor kemm il-darba kien prova jwaħħal fl-interconnector għal kull ħsara li tinqala fl-enerġija biex issa dak id-diskors spiċċa u l-istess partit qed jikkunsidra interconnector ieħor.